حية واحدة قلب الناس. ملا لارا جراتي تالي جبتني في دين الزونة ليا فوا بحالة تالوي ترى انت متى تكون قديا شاونك مدور بني ويا زونا اللي نحسب يدو من هفنا نيس بالكم فيني تاقا تخسي بالي مشي اما حليف اوفيامنت open space اما في الفريتا هو ابيتات importanti ekoloġiku ħafna l-pajjiżna u xek. Ekku, ġifieri eżatt hawnhekk qegħdin fiż-żona li jgħidula tal-wejn hija dabejjer mosta u nnaxxar u bħala sit hija protetta kemm fuq livell nazzjonali kif ukoll fuq livell internazzjonali u hija protetta minħabba li għandek kemm il-ambjenti naturali li wieħed isib hawnhekk kif ukoll elementi arkeoloġiċi. Issa mad-daqqatajn mill-ewwel jekk inħarsu madwarna mill-ewwel naraw l-ambjenti naturali tal-isteppa u tax-xari. Vera. U apparti minn. Xi sema l-ewwel waħda tal-isteppa? L-isteppa. X'inhi steppa? Steppa ġifieri jekk inħarsu ftit naraw dan il-ħaxix twil jgħidulu l-barrum tax-xari. Illi hu bażikament l-isteppa tkun magħmula minn pjanti li huma annwali illi jitilgħu għal sena imutu mbagħad jerġgħu jitilgħu s-sena li jmiss. Ħafna drabi jkun dan il-ħaxix twil li jkun magħmul mill-isteppa. Okej. U mbagħad għandek ix-xari fejn għandek il-ġebel, il-blat mikxuf eżatt, u jkollok aktar pjanti li huma arbuxelli. Illi huma perenni, ġifieri ma ssibhomx biss jgħixu għal sena mbagħad imutu, imma jkomplu jibqgħu ħajjin għal aktar snin. Ovvjament minn barra l-pjanti nimmaġina li daw il-pjanti issa qegħdin jattiraw, mhux issa ġifieri jattiraw ukoll imbagħad ċertu insetti u ċertu annimali li huma jżidu mal-habitat tagħna. X'in sibu f'dawn il-ħawi? Ġifieri apparti l-pjanti eħe inti għandek il-fjuri li qegħdin jattiraw il-pollinators, il-pollinaturi. Hawnhekk tista' sibu wkoll xi serb, il-grem xul, ġifieri hawn diversi annimali u apparti dawk il-issib fuq l-art nistgħu l-qudiem ħansemmu ambjent naturali ieħor li huwa dak tal-għadajjar tal-ilma ħellu. Infatti isni għalih ġejt li żjed għax meta rajt ir-ritratti fuq din iż-żona hekkat kemm ikun sabiħ hawnhekk meta wara li tkun għamlet ix-xita tiġi u tara dawk li bl-Ingliż insejħulhom rock pools u bil-Malti l-għadajjar tal-ilma. Għaliex dawn kif inhu magħmul il-blat hawnhekk għandna numru ta' għadajjar tal-ilma, pereżempju qed nara din ara. Dan l-ambjent naturali tal-għadajjar tal-ilma ħelu huwa proprju għalhekk li din is-sit ġiet protetta. Is-sinti jatli u tajjeb illi ġbitli l-attenzjoniet li kemm jista' jkun inżommu mal-passaġġi imma jien inkun nista' mmur nara li għax qed nimmaġina niġi bit-tfal, l-ewwel ħaġa li ħajkunu jridu jagħmlu żgur ħajmorru. Imma ma nafġux fuq il-pjanti. U nidħlu ġo fihom għax inkella jkun hemm l-insett. Ġifieri nżommu mal-blat. U mbagħad nippruvaw noqogħdu nosservaw xi tip ta'. U hawnhekk mill-ewwel nistgħu naraw dawn huma l-pjanti, ċertu pjanti tipi din iċ-folloq tal-ilma jgħidula. X'jgħidula? Iċ-folloq tal-ilma. Iċ-folloq. U jekk tara, mela dik hija l-figura tagħha li hija ja bella. Sabiħa. U għandha żewġ tipi differenti ta' wera, għandha daw li huma fil-wiċċ tal-ilma, u mbagħad hemm dawk jisom ħjut. Li wkoll huma l-weraq tagħha, ġifieri għandha żewġ tipi differenti ta' wera. Kif ukoll hawn tarhom dal-weraq żgħar kollha. Dik hija pjanta oħra li jgħidula le latin illi propja hija subendemika ġifieri tinstabbis ġewwa Malta u ġo post ieħor. Mela, u bħalissa weraq bisettar imma eventwalment u mbagħad itella fjuri żgħar vera żbieħ ukoll. Il-aħwa, all right. Ġifieri mhux endemika, subendemika. Llum tal-lim tkellem oħra. U post ieħor biss. Eżatt. Fid-dinja kollha ġifieri iva. Wow, okay. Ġifieri dati ġaħedin naraw żewġ pjanti differenti. Issaħe, importanti nsemmu illi l-għadajjar tal-ilma huma temporani. Illi bażikament jisom għandhom erba ċiklu jinqasam f'erba. Għandek meta jibdew jintlew bl-ilma. Meta jintlew bl-ilma kompletament u mill-ewwel tibda tara il-pjanti u l-annimali qegħdin jihduru qegħdin jikbru. U mbagħad għandek meta jibdew jinxfu u meta jinxfu kompletament fis-sajf. Di
li il-pjanta li għedin naraw hekk hija proprju jgħidula il-ferla. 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 U ftit snin skoprejna li hija endemika għal Malta, ġri tinsta biss ġewwa Malta. Eżatt. Vera? Iva, iva. Tider komuni għax din naraw ħafna, imma sabiħa tikber u folta u tkun olja fix-xari, ma tantx issib pjanti olji fix-xari. U jekk inħarsu madwar kemm hawn. Mela, kollha tilaj nara. Imbagħad hawn daw wara daw vera narhom ukoll. Ija, eżatt. Fl-ambjent tagħna narhom żbieħ. Il-ħannewija. Ħannewija. Bellezza ara xi ġmiel għandha l-fjura. Daw kollha jridu joħorġu fjuri, jew naħseb. Bellezza bħal da żmien. Imbagħad ovvjament għandek is-satar f'ambjent bħal da illi anke x-xommu tkun għaddejja minn ħdejh. U hawn di ħelwa wkoll dil-bajda ara ta' fejn ir-roża. Hija dik il-buttuniera jgħidula. U vera qisha buttuna. Eżatt. Il-buttuniera u dar-roża. Dak il-sin l-asfuri għajdulu. Sin dendi f-postijiet bħal daw dejjem tittara fil-kampanja dawn iż-żminijiet speċjalment tiddomina l-Ingliża. Ekku. Imma dik hija xi ħaġa invażiva li ġiet ovvjament issebbaħ sa ċertu punt, imma jiena ma nistax ma nagħmilx referenza għall-lux li naħseb li forsi kienet tkun possibbli li kiekum anke niġdaqshekk Ingliża konna naraw ħafna iżjed l-lux. Eżatt, jista' jkun. Il-lux huwa indiġenu jiġi? Indiġenu, eżatt. Ok. U meta sibgħu f'Malta b'mod naturali. Daqshekk hu, dan. Mill-ewwel ara jekk tħares lejn il-fjuri, mill-ewwel tara pollinators. Mill-ewwel, eżatt, eżatt. Mela hekk kif semmejna l-ewwel apparti l-ambjenti naturali u l-ispeċi li wieħed isibha hawnhekk. Għaw ukoll elementi arkeoloġiċi. Fejn għandek ir-raddi fl-art li huma l-kartrat. Għadna kif għaddejna minnhom ara wieħed jinnothom mhux vera. Kif ukoll hawn xi oqbra wkoll l-hemm u l-hawn. Din tidher fonda, ġifieri naħseb meta tagħmel ix-xita di tkun mimlija bħala għadira. Eżatt, għadda kif għamlet xita ftit tal-jiem ilu. U x'in sibu fija? Fija parti ċertu pjanti li diġà semmejna nsibu wkoll. Tkun normalment mimlija tadpoles li bil-Malti ngħidulu l-marżepp u xi żrinċijiet. Kif ukoll annimal partikolari li jgħidulu l-gamblu tal-elmu. Illi dan basikament jekk tarah jgħidulu li huwa a living fossil. Along the years ma nbidilx kif jidher. Wow! Għalhekk jgħidulu a living fossil. U xi ħaġa interessanti fuq wieħed li f'din l-għadira issibu ma bħalissa mhux jagħtaw minħabba li kienet nixfet għal tul ta' żmien. Ma sabiħ ara li nkunu nafu li hemm possibilità li jerġa'. Iva. Jider. Ekku. U dak li jkun jista' jagħmel passiġġati anke f'żminijiet wara li tkun għamlet ħafna xita, ifittxu. Eżatt. Il-gamblu tal-elmu. Tal-elmu, eżatt. Vera naħseb illi kif għadna u għal-punt tluq tal-edukazzjoni li wieħed ikun informat u ġvera fuq daw l-affarijiet li tkunu qegħdin tagħmlu intom bħala nies li qegħdin tkunu ċ-champions tagħna biex tipproteġu din il-ftit natura li għad baqgħanna. Iva. U aħna proprju inħeġġu lin-nies biex iżuru dawn il-postijiet ħalli anke jistgħu jaraw bajnejhom l-ambjenti naturali u l-ispeċi li wieħed isib hawnhekk. U kemm huwa importanti li nqogħdu attenti fejn imxu. Nippruvaw dejjem inżommu mal-passaġġi u fejn naraw la dajjar tal-ilma ma nirfsuhomx. Eżatt. La fis-sajf u laqgħax fix-xitwa. Fis-sens fix-xitwa ma nidħlux fihom, imma fis-sajf iktar u iktar ninnutaw jekk naraw hemm ħofra ngħidu wara probabbilment hawnhekk hawn il-bajt ta' xi inset jew żerrija ta' xi fjura. Grazzi Lara, vera nirringrazzjak ta' din is-sezzjoni informattiva li tajtni. Grazzi lilek tal-istedina. Xejn, mela nerġgħu nsibu l-passaġġ ħalli ma nirfsux. Ejja. In-nies tal-lokal, it-tradizzjonijiet,
is-siti storiċi li żorna u l-imkejjen naturali għamlu din is-sensiela għal darb'oħra speċjali. U jiena nħossni gburija li ngħix hawnhekk u li jkolli l-opportunità li ndur dawn il-postijiet u nħeġġeġ lilkom biex iddurhom ukoll. Dawn kienu ftit mill-mumenti li se naqsmu magħkom għall-aħħar episodju ta' din is-sensiela biex inħallukom f'toma tajba u ninkoraġġukom illi tgawdu il dan il-pajjiż. The local traveller would like to thank Visit Malta, Enemed, Ministry for the Economy, Enterprise and Strategic Projects, Gazan Mamo Insurance, Ministry for the Environment, Energy and Regeneration of the Grand Harbour, Ministry for Inclusion and the Voluntary Sector. We would also like to thank Lindex.